Waqt l-inaugurazzjoni ta' ground ġdid tal-futbol tal-ola livell għal-Qala Saints b'investiment ta' aktar minn 400,000 euro, il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri saħaq fuq l-impenn tal-Gvern li jkompli jwettaq il-wedi elettorali tiegħu għal-qasam tal-isport u dan anke f'Għawdex stess. Il-Ministru fakkar li l-investimenti f'dan il-qasam fl-aħħar snin kienu bla preċedent inkluż fit-titjib tal-faċilitajiet. Is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg saħaq li din il-faċilità l-ġdida se tkun għodda importanti għat-tim tal-Qala Saints u għat-tfal u l-adolescenti li jattendu jitħarġu man-nursery tagħhom. Fil-waqt li ratħajl l-entitajiet kollha li ġibdu ħabel wieħed biex dan il-proġett jitwettaq, il-President tal-Qala Saints Noel Mizzi qal il-ħolma tagħhom issa saret realtà. Il-Ministru Camilleri qal li dan il-proġett se jwassal biex it-tfal tal-Qala jkunu jistgħu jitħarġu b'mod siguru f'ambjent sabiħ filwaqt li l-Qala Saints bħal timijiet oħrajn f'Għawdex issa għandhom post denju fejn joperaw u faċilità adattata għaż-żminijiet tal-lum. Ground li tant kien mistenni mill-komunità tal-Qala, però anke wkoll mill-uħruha tal-madwar li propju qed iservi bħala il-football ground mhux biss għal plejers tal-Qala Saints iżda diversi tfal u żgħażagħ ta' din iż-żona li llum il-ġurnata għandhom standards tal-ogħla livell jistgħu jilagħbu u jipprogressaw il qudiem b'dawn il-faċilitajiet dan kompli propju wkoll iġonġi ma' diversi inizjattivi sportivi li qegħdin nieħdu ġewwa Għawdex b'mod partikolari fejn jitlu faċilitajiet tal-ogħla livell verament nemnu fl-sports u fiż-żgħażagħ tagħna. Fil-waqt li awgura kull suċċess lit-tim tal-Qala Saints, il-Ministru Camilleri ringrazzja lill-Ministru responsabbli għall-Edukazzjoni u l-Isports Clifton Grima tal-għajnuna biex il-proġett seta' jitwettaq.